Investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija fl-aħħar xhur ikkonfermaw fake news oħra tal-medja tal-Partit Nazzjonalista li allegat li kien hemm liċenzji tas-sewqan li kienu qed jinbiegħu illegalment f'isem Transport Malta permezz ta' paġna fuq il-medja soċjali. Dan ir-rapportatu Times of Malta li ħabbret kif l-investigazzjonijiet tal-Pulizija sabu li dak allegat mill-medja nazzjonalista kien fil-fatt parti minn kampanja qarrieqa online. F'kitba fuq Facebook, il-Ministru responsabbli mill-entità Transport Malta, Aron Farrugia, kiteb kif il-messaġġi tal-WhatsApp u l-screenshots li ċirkulaw fuq il-medja soċjali u li ġew ippubblikati mill-medja nazzjonalista kienu fil-fatt folots u scams b'IP address mill-Kamerun. Għal ukoll li ħadd ma waqa' għal din in-nassa u baċċi flus. Il-fake news tal-medja tal-Partit Nazzjonalista rikeb fuqha u saħansitra xerrida il-kellim tal-Oppożizzjoni għat-Trasport Adrian Delija. B'reazzjoni għal dan il-Ministru Farrugia kiteb kif minflok ħalla l-investigazzjonijiet isiru ħareġ jiġri għajjar l-ħaddiema ta' Transport Malta kriminali. Żied jgħid li Delija għandu jiskuża ruħu man-nies li kompla jallarmhom bla bżonn u mal-ħaddiema li ta' kuljum jagħtu servizz lill-pajjiż. Jekk ma jagħmilx hekk, il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech għandu jitolbu dan, temm jgħid il-Ministru Farrugia.